F'messaġġ fl-istrina l-kandidat għall-elezzjoni ta' mexxejn Laburista Dr. Robert Abela spjega kif dan huwa żmien ta' għaqda u stabilità u kif dawn qishom ta' priorità biex kulħadd jimxi l qudiem l-għaqda fil-pajjiż, fil-familji u fis-suq tax-xogħol. Dan huwa żmien ta' għaqda wkoll. L-għaqda li trid tmexxina l qudiem biex nagħmlu l-bidliet li jridu jsiru f'pajjiżna. L-għaqda nazzjonali, l-għaqda tal-pajjiż kollu, l-għaqda fil-partiti politiċi, l-għaqda fil-familji tagħna. L-għaqda li tista' toħodna l qudiem illi nagħmlu l-bidliet ambizzjużi li għandna qudiemna fosthom fid-dinja tax-xogħol fejn irridu ntejbu l-pagi, ntejbu l-kwalità tal-ħajja. Ikollna salarji li huma l-istess għal xogħol ta' valur ugwali. U għal daqstant hija din l-għaqda li titteħodna l qudiem fil-bidliet kollha li jridu jsiru f'pajjiżna. Qal li l-għaqda u l-kuntentizza jinkisbu b'dinja tax-xogħol aktar ġusta u sigura. Dwar dan, Dr. Abela ressaq il qudiem diversi proposti prattikabbli dwar il-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Proposti li se jkomplu jgħinu lil ħaddiem jimxi l qudiem mingħajr diskriminazzjoni. Faħħar ukoll il-proposta tal-General Workers Union li qed titlob lil pajjiżna jilleġisla biex is-sħubija ta' ħaddiem ma' union tkun waħda awtomatika. Robert Abela temm jappella biex f'jum l-istrina il-Maltin u l-Awċin juru l-qalb ġeneruża tagħhom mal-fqir u l-batut biex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' dawk l-aktar li huma fil-bżonn u kulħadd flimkien jimxi l qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.